22 għaqda mhux governattiva il-ġimgħa filgħodu rċevew għotjiet finanzjarji bħala parti mill-programm tajnuna għas-settur volontarju. Tul l-2014 l-NGOs f'pajjiżna ibbenefikaw minn total ta' 3,600,000 euro. Dan il-fond kien maqsum bejn il-Ministeru għad-Dialogu Soċjali u Libertajiet Ċivili u l-Ministeru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali. Fost l-organizzazzjonijiet volontarji li bbenefikaw mill-lotja ta' din is-sena kien hemm il-Caritas, Dar il-Kaptan, Fondazzjoni Nazzaret, l-MGRM, il-Fondazzjoni Richmond, Equal Partners u l-Malta Autism Center. F'kelmtejn tal-okkażjoni il-Ministru Helena Dalli tennit l-impenn tal-Gvern li jkompli jsaħħaħ l-appoġġ tiegħu għas-settur volontarju. Hawnhekk hija għamlet referenza għall-ewwel NGO Hub li għadu kemm infetaħ f'pajjiżna. ċentru li se joffri spazju adegwat fejn laqdiet volontarji jistgħu jiltaqgħu u jfasslu l-ħidma tagħhom. Dan li żiedet li fil-bidu tas-sena d-dieħla se jinfetaħ it-tieni ċentru fil-Qawra, filwaqt li għaddejja ħidma biex jibda l-bini tat-tielet NGO Hub fin-nofsinhar ta' Malta.